B'investiment ta' 300,000 euro, il-klabb tal-water polo f'Birzebbuġa se jkollu pump room ġdida fejn ikun jista' jissaħħan l-ilma tal-pixxina ħalli tkun tista' tintuża fix-xitwa wkoll. Dan l-investiment se jsir wara li d-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi ħassib il-bini mill-ġdid tal-istess pixxina u issa nħass il-bżonn li l-investiment jitkompla f'fażi oħra biex b'teknoloġija moderna jissaħħan l-ilma tal-pixxina għax-xhur xitwin. Dawn id-dettalji ngħataw waqt li firmar tal-ftehim bejn id-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-klabb tal-water polo ta' Birzebbuġa. Minn barra s-sistema li ssaħħan l-ilma se tinbena wkoll gverta li tkun tista' tagħti l-pixxina kollha ħalli meta ma tkunx qed tintuża ma tintilifx sħana u tkun aktar effiċjenti. Il-President tal-Klabb tal-Water Polo ta' Birzebbuġa, Jason Bonnici, irringrazzja lill-Gvern tal-għajnuna kollha f'dan il-proġett li qed jattira aktar tfal. It-tfal tagħna matul is-sena jitrenjaw is-sena kollha fl-hawn u hekk nisperaw li jkun iktar tfal u nkabru iktar in-nursery tagħna għal ġid tal-raħal tagħna ta' Birzebbuġa u kif ukoll l-irħula li għandna madwar ir-raħal tagħna li huma ħalaxa u l-kumplament tal-irħula l-oħra. Bħalu jaħsibha wieħed mill-coaches tal-klabb. Bdejna l-spring sessions kellna xi 70 tifel u tifla ġodda u l-iskop tagħna u li meta jibda x-xitwa inkomplu hawnhekk. It-tfal infushom huma xhieda ta' kemm investimenti bħal dawn jagħmlu differenza. Għalija li niġi tfisser li nieħdu pjaċir u niltaqgħu flimkien. Meta l-pool tkun iktar sħuna nistgħu nibqgħu nidlu nieħdu iktar pjaċir. Għalina hawnhekk importanti ħafna għaliex ikollna ħafna logħob, turnament u ħruġ. Is-Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia spjega l-investiment b'saħħtu li sar f'dan il-kumpless sportiv biex issa jista' joffri l-aqwa ambjent tat-taħriġ ta' dawn it-tfal. Se naraw estensjoni bis-swit dawn il-faċilitajiet hekk sbieħ u ser inkunu qed ninstallaw ukoll pompi biex insaħħnu l-ilma biex bekk it-tfal tagħna jkunu jistgħu jużaw kemm fis-sajf kif ukoll fix-xitwa. Wegħed oħra li ser inkomplu nżommu man-nies ta' Birzebbuġa.